Minħabba l-kawtela li qed tintalab brabta mas-sitwazzjoni tal-pandemija, kollox qed jindika li anke din is-sena il-festi esterni fl-ibliet u l-irħula tagħna mhux se jitħallew isiru. Dan hekk li fil-Gvern mistenni jagħmel pressjoni dwar dan fuq l-awtoritajiet tal-Knisja la darba għadhom mhux permessi l-attivitajiet tal-massa. L-awtoritajiet tas-saħħa qed itennu li l-festi esterni huma sitwazzjoni fejn jinġabru l-masess u għalhekk ma jistax ikun li dawn ikunu aċċettati f'sitwazzjoni fejn il-ġlieda kontra l-pandemija għadha waħda delikata. Minnaħa l-oħra, l-awtoritajiet ekleżjastiċi mistennija jiggwidaw lil parroċċi rispettivi biex jagħmlu ċelebrazzjonijiet reliġjużi interni. Is-sena li għaddiet ma rilax ta' restrizzjonijiet fil-bidu ta' Lulju laħqu kienu organizzati ftit ċelebrazzjonijiet esterni fatt ta' lokalitajiet. Madankollu każ pożittiv li riżulta waqt attività esterna ta' festa partikolari wassal għal wieħed mill-akbar clusters li żviluppaw matul dawk ix-xhur. Dwar il-festi interni, Net News insab informat li l-awtoritajiet ekleżjastiċi mistennija jaraw kif dawn jintużaw aktar biex jaqdu lill-komunità lokali. B'hekk hu mifhum li din is-sena il-Kurja taċċetta li jittellaw iċ-ċelebrazzjonijiet reliġjużi ta' qabel jum il-festa bħatridu, in-noveni jew il-kwindiċina fejn ikun il-każ. Madankollu s'issa jidher li m'għaddiet l-ebda komunikazzjoni uffiċjali dwar dan kollu lill-parroċċi. Minħabba l-mod kif l-attivitajiet tal-massa matul is-sajf tas-sena li għaddiet kienu waslu biex l-ammont ta' każi pożittivi splodew il-fuq, din is-sena l-Gvern mistenni joqgħod aktar attent ħalli s-sitwazzjoni ma terġax tirrepeti ruħha. Fil-fatt, il-Ministru tas-Saħħa diġà ddikjara li mhux mistennija jinħarġu permessi għal attivitajiet tal-massa fosthom parties u kunċerti. Minnaħa l-oħra, l-uniċi attivitajiet kbar li jistgħu jiġu organizzati huma t-tiġijiet mill-ewwel ta' Ġunju b'għadd ta' restrizzjonijiet fosthom li l-mistednin iridu jkunu l-ħin kollu bil-qiegħda bl-attendenza mnaqsa l 100 persuna fuq ġewwa u 300 persuna fuq barra.